Malta baqa' wieħed mill-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Dan jirriżulta minn statistika tal-Eurostat dwar l-ewwel xahar tas-sena 2015 ippubblikata tul il-jum ta' Tnejn. Minn din l-istatistika jirriżulta li meta wieħed iqabbel Jannar 2015 ma' Jannar 2014 kien hemm tnaqqis ta' 0.2%. Ir-rata ta' qatt f'Malta baqgħet ukoll ferm inqas mill-medja Ewropea, filwaqt li r-rata ta' nies qiegħda fl-Unjoni Ewropea hija ta' 9.8%. Fiż-żona euro din ir-rata tlaħħaq il-11.2%. L-iktar pajjiżi b'rata ta' qatt għolja baqgħu l-Greċja u Spanja fejn il-persuni mingħajr impjieg jaqbżu l-20%. Filwaqt li dawk bl-inqas rata ta' qatt huma l-Ġermanja u l-Awstrija. L-istatistika tħares ukoll lejn il-qatt fost iż-żgħażagħ taħt il-25 sena. Hemm ukoll ir-rata f'pajjiżna hija ferm inqas mill-medja Ewropea. Filwaqt li f'Malta ir-rata ta' żgħażagħ li m'għandhomx xogħol ta' 14.2%, fl-Unjoni Ewropea din titla' l 21.2%.